Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. U hekk ġejna lura għal-episode sabiħ qawwi u bninu speċjali ta' Bajt Bacon. Kif aħna xejn biex bin? Tajjeb ħafna wara. Tajjeb u. Tajjeb ħafna. Il-lostja kemm jgħid tajjeb. Aħna ħanibdew bil-programm, ħaniftħu mal-ewwel dik il-ħaġa speċjali li ġrat weekend jew tnejn weekend li għadda kien da weekend li għadda. Spoon, wadda b'waħda d-diska malaj sibi jekk jogħġbok. Laħwa, erġajna ħadnija boys. ġajna! Tuwilom! Għanħalli għawek, illum għasanna guess, illum għanamlu sija u nofs, tuxorbu għab trofi biz. L-award sabiħa ma. Award sabiħu. Imma jien ħad gostu koll il-National Answer u il-second place trophy li ħadu She-Word. Koda Trudi! Nista' nitkellem jew le. Ġajin. Ma nixtieq ngħid issa x'qed jifraħu bil-podcast li huwa fucking jumej. Ma m'hemm xejn hawn xi qed jifraħu. Vera! Guys, abbatu daħal. Sorry. Għalejkom laħwa il-leġen jibba spoon id-dawn l-ostja. Ranġaħna. Aħna dizastru. Italija. Ħadu podcast of the year. Għalejkom laħwa. Biex tara l-kompetizzjoni x'kienet ċess. Għalejkom chest sajla everybody! ċaħna sabi għarrajt ostja. Ilna biex niltaq, jek tista prova għarax tamel, umur iktar il-bot mill-mikrofon kem tista. Għan idħol mi. Mux ħad tkun it-ti. Ħan uqodu l-bot nixxaq. Fl-aħħar il-tqajna xilna biex namlu fraġa żmien. Ilek biex nejdu kollox, għazzes lalla miskin jiġri warajna sajf li għadda biex numorhom jafu d-dajsa. U ma bdaw jgħidu li għantom bdejtu tajdu li ma jien in-nies bdejt insaqsi n-nies, bdejt ngħidilhom għandi mmur Bajt Bacon. Bibi, u sħabbi kullħat beda jgħidli li biex ngħidilkom il-verità. Bis-serjetà. Ejwa, ma nafx għala issa. Titlef il-followers u hekk. Allura llum biex hekk għadkom m'għamiltu lix follow intom għamiltu subscribe. Il-diskrepanza li nitlef nirbaħna. Sewa ta' għamil 100%, guys, jitlulu. ċes, b'sajla issa ħan plagjaw klalla fl-aħħar tinkwetax. Ħanajdu kollox. Għamlu l-link u kollox spoon, għamillu ta' għamilu għu. Isma, nsejna l-sponsors. Jessa ħanfaqawhom l-sponsors malaj, don't worry. Ħanajdu l-sponsors malaj, mela grazzi waħda ċez malaj, grazzi kbira li Xaka Grill tal-li jedinaw edin jgħinuna laħam ta' Kristu, guys, għandhom stabilment paċe fil-kif ukoll il-belt, very nice food, go and check it out. Għandhom tneja ħjar mill-Fire and Fork. Għandhom tneja ħjar mill-Fire online. Grazzi kbira l-online intimates, ilhom għana żmien twil, kolkom ma btietna affarijiet kinky, and the bedroom anke affarijiet mhux kinky, scented candles, naf lubrication, dak mhux kinky. X'tixxi minn hemm? Jiena nixxi ħafna, għallak li m'għandhom xikel. Għax kieku għattu balla kelb xejn. Għax jekk ikollok pakket lub quddiem. Samma nizlu kieku, vera, anzi, kollu tomata ta' fraw li naf li tħajjar, vera. Grazzi kbira lil Godzo Creations, Aaron, get well soon, brother, kellu fakkan operazzjoni tal-bliem miskin. Get well soon, dude, għamlilna il-graphics, il-stickers għawara, kull tip ta' signage li għandkom zon kelmu lilu, Rising Phoenix Martial Arts Academy, il-dojo tal-Mara ta' Kim li tiħxeba every now and then, u grazzi bħal Layer Labs jek għandkom zon ċeċa 3D printed kelmu għada l-spooner u koll għax aħna għek naħdmu għannis tana. ċez! Isma ħasaqsikom mistoqsija xatkom kemm semmejtu l-mara tal-spooner. X'tisponserjakom issellifkom l-spooner għal ftit sijaġ. Le, da bażikament, da servizz li toħna li dik diġi. U aħna niprofaw nejnu. Tamlu session ta' maħħar, jien nixtieq narakom session karat. Jien nagħmel session maħħar. Vox Pop li nis. Namlu Vox Pop, jena kon it-trenja. Kon għamil il-kung fu. Xsibtek ħatajd li sumo. Well done. Ma jibda da.
Fuxxar, ostja. Ma ċers, kif aħna sabi, all right, jo? I'm fine, thanks. ċet tagħmel dal-aħħar inti? ċet jiġri b'ħajtek? Għax inti fucking kollox tagħmel. Inti naħseb għandek l-iktar content adattat għal-personalità tiegħek. ADHD. Bleżat, għax kollox tagħmel Madonna, ma tistax toqgħod fil-tmort is-sorijiet, mbagħad tmur tagħmel il-Madonna tombla, mbagħad tmur tistat, mbagħad Thailand, x'inti bħala karatter? Ma nafx, bħalissa t-namel id-dajsa, sallest id-dajsa, mbagħad jaf id-dajsa. Daqshekk għal xi ħaġa oħra. Afsej xila dajsa, inti intrigajt. Cabin Cruiser, boat ngħidilhom in-nies. Biċċanja li ma tiflowtijax. L-unika karatteristika li għandha bżonn ikollha dajsa. Ġdida. X'għandha Le, so, erqet. Ħanejdilkom l-istorja kif. Qomt fil-ħodu fil-5:30 jien nagħmel xi 3/4 nofsija fuq it-toilet nilab fuq il-mobile. Biss. Għeten għallep u rajd id-dajsa. Dajsa kbira fi 25 piet. For free u għattin ċempillu jim Madonna l-5:30 missa għadda bal-post għax kieku mal-lowel jaqdu jikkommentaw. U għam il-toilet tlaqtlem. Pajt Noden u għatħan ċempillu mux joffendini jista jinħsib ta' xi waħed minn damela li l-siħbu biex jaqdu jċemplu u jaqdu għat mux joffendini jista daw. ċempillu għatlu vera jenta bxej. U mortu ġbarta insomma u nfaqt flus aħjar xtrajta ġdida. U di, imma zaħadax, inti xtrajt, inti mort, ħadd id-dajsa, it-tir kien li t-renovaw, tista toħroġ bija ġifiri, tista. Minti għandek wahda diġa. Le, di għandi 2 oħra, għandi wahda tajta l-Putino Cares ġbar 10 euro minni su għamil ġbarna 5,000 u tajt. Għandi oħra proġetti u għandi proġetti aħjar ma semmu li, battu ġaner u motoru mini miner u dejjem nipruvera ma jena affarijiet strambi joġbuni differenti. X'għandha stramba dajsa? Id-dajsa. L-mem li jarrambi. U l-punt ovvjament biex toħroġ tistat. Noħroġ nistat. Minn dejjem jekk joġbok dax. Minn kon żgħar dejjem kelli d-dajja. Mhux iffissat tax ma nafx nistat jien ta'. Emma jien immur ma' sħabi ta' jaqbdu huma mbagħad niffer jien għar-ritrat biss. Dassek foto jien ma nafx nistat. Neħu gost ħafna nistat u ma toqgħodx tgħidli. Allura għandi sħabi li jafu jistadu mmorru ma' xulxin u ma jieħdu gost. Jien l-entertainment u sajt chill. Issa jomi, għajħallas tidi. Les, għur, għal edda. Era issa daw il-ġematej għan isprejja. U mill-lum mort nara motora. Dik ħamu. Isma' tiġi xej. Spoon! Da mux bid-dajsa ġi. Inti mdorri suppost bid-dingi, ġdi għajal mid-dingi. Spoon! Aħna għanna life insurance. Ma għanna xej, jow. Għaxa għad nafdaw ħajitna fid-dej dal-ostja, ta' it's not the very... Naħseb għandu ADHD iktar mill-PJ, men naħseb. L-aħħar darba għajt ma' PJ, għattilkom, il-daw bdejt najdiru. U Madonna, qiegħed bil-qiegħda jien u PJ jimxi l-emmula u l-emmula. Għatlu aħba Madonna PJ jabroġġina għaxajja lili. Oliva vera. PJ ma nafx. Hyper, Kull darba f'ħajti li l-tqajt miegħu, jekk ix jew għal-minuta biex jitini xi ħaġa mill-karozza pereżempju, jew sija satej, jew anki weekend, dejjem jitlef xi ħaġa. Bil-fors, anki jiġi għandek ċuf ta' korza fejdin, ikunu dinġalek biex inqassib ta' kalli għedin. Sħabi xieċtraw li. Sħabi għal-Christmas, għallu li għax dejjaqtna men. Dejjem ċemplu li l-mobile u da u xtraw li di. Issa bla betru nitlifom xorta. Yeah, best friends! Fos kjem għandkom. Imma tajb, jihdu saq. Le, jihdu xsibi. Ikollom bżon jihdu xsibek sħabek. L-ostja. It needs tiġri ta' spiss. Imma bat li tista' ċempilli fl-4 ta' filgħodu tan, ummu niġi naqdik jien personament dawk, tista' ċempilli fl-4 ta' filgħodu għax niġi. Leġenda, hekk għandha tkun, le bipek. Wa mhux kulħadd jagħmel hekk għax ġieli kelli bżonnu ma ssibhomx in-nies, imma mbagħad jiżoffux kemm Iva mbagħad titgħallem minn huma n-nies. Eżatt, jien għandi raġun, that's the way you figure out people. Mela, bilna, narawhom, jien narawhom il-vlogs tiegħek li jibdew fl-4 ta' filgħodu jkun imċajpar.
Vera mċajpa. Dlam ġabba. Ikun l-istess stat, ta' dawk li kienu daħlin id-dar fl-ema ta' fil-għodu għana paċa High fives in nisħara u ma' deħrin, ġivi vera. Għanu, bas. Inti tibda kmini għax ovvjament kuna tagħmel xi ħaġa, jo. Le, kmini, jinx il-5:30 mmur, emmurna, bħalissa qiegħed ir-rutina tiegħi ġdien dem ir-rutina tiegħi, imma s-sijat tiegħi mhux bħal jobs normali, naħdem 5 sigħat biss kuljum, 4 fil-ġimgħa, u daqshekk allura għandi ħafna free time xorta naħdem u mbagħad nagħmel affarijiet oħra. Imma bħalissa il-ġurnata tiegħi nqum fis-6 ta' filgħodu mmur neħles dil-ostja dajsa forsi neħlisha, xi satej mmur id-dar nibda xogħol streaming, nagħmel isu 5 sigħat stream fis-7 nerġa' mmur hemmhekk. U nagħmel sal-11 ta' filgħaxija qiegħed biex il-lestija forsi sas-sajf neħlisha. U f'dal ħin kollu fil-għandek qatt ma tħajjart mur għand hairdresser u hekk jiġifieri xejn. Ejle ma naqtaħħa u mhux titwal xarri laqlu. Vera, ejle ma naqtaħħa. Jiena minn dunafek jiena naftakrek l-ewwel fuq TikTok bdejt inti fi żmien Covid mi. L-istess jisu żmien konna bdejt. Darba kien kellemni James Ryder. U kien isu tħajjar biex ma jidaħħalni ma The Boys jew kontu entu. Imma qalli l-kontenut tiegħek ismax qalli l-kontenut tiegħek wisq kien għax dak iż-żmien kont nagħmel kontenut ħasru li TikTok kienu dak kelli 30,000 follower. Ostja. Għax kont għamilt naqqa kontenut fuq ir-reliġjon u Xkien? Kont għamilt, Temmi waħda. Le, għax ħasru li l-ġdejt issa. Kont ħanajda u għet nitallem, għet nimmatura. Għet nimmatura. Le. Għallu, nimbat najdilek fid-nej. Semaj tagħna jgħal, mhux tiegħu tagħna. Vera. Dik il-lampa nitfnu għallejla. Sponsor? L-spooner kienu neħawlu konti. L-spooner xkora da pal-saħdejja. Kienu neħu li għax bis tal-Max. Mela, 20 follower. jena abżu għalija kienu, mela, jena għax ċajta ta' rejp u abżu n-nis għallet jgħidu kontrija u dan qabbes għalija. You can joke about rape, bazzikament. Kull met, it's called. Jena xej, għadda bil-rape għaddej. Ċajta kienet, if you have AIDS and someone rapes you, you win. Dik kolla, dik. Jena għandi ħafna ċajta u niddejjaq najdom illum il-ġurnata, qabel kont najd kollox. Imma jien tistaw tajdu ma n-impressjona ruħi, imma u nisa u ek tal-biza menta. Jena konvint, Ma jafux jajdu li dat jajdu fucking ċajta, man, it's a fucking podcast u barrek da jajt fux lara, poro whatever. Ħajmuru jajt ejja, per eżempju. Pero ma sibli għax dik, ma sibli għax ma jindu għax li għet nitċajta u jew għet nitċajta. Imma di anka fit-toru, kull darba li xħat jagħmel żbal fit-toru tismaw, fax kemm għandek. Imma dik naqmel maħħa, dik tradizzjoni. Dik Fil-festi għodi għajru. Dik bħad-delizzi, dawk naqbżu għajru. Naqbel mija proset. Dak inti jom naqta ġieli jena. Missa għad nuqod l-ura xissa kolħat jarafni. Ma nafx insu. Inti road rage, inti. Xutini road rage. Emma ġili nkun maħru u ta' fit-trafik, tkun fit-trafik. U jiġri xaħar, issa ġili għanajt għalli jom jaddu. Bat ma jħalluk xtaddijin, taħara n-nħara. Jiena naħseb li hemm dik l-unwritten rule ta' waħda. Jekk taħdejk ħalla ċedal ta' qoddimek, jekk inti ma ċedix lilu, foxx il-bomba. Isek wan, mux jek. Wan, dik Emma jien nibtħol ma ta' sornija. Biex naħdijim ma ndiħx ċażel. Ħaneħel sommar. Jien biex ma neħelx fit-trafik, nipreferi nsuq sija ndur ma' Malta biex ma neħelx fit-trafik. Nabel. I take the long way biex noqgħod nidej. Follow, subscribe, YouTube, thank you. 40% minnkom tkomx followed. Follow. Ċess, ejdu l-om maħda xinti taf tajda di. Laħwa, kif? Ġal-Mike! ċess, Għodna għalda minn fej zoġġibtu, ha. Ostja, il-podcast tan-nies mux tijak taħaw. Onnit rridu jisimaw, kellem Ġal-Mike!
Sorry, ma daj gets me frustrated. Laħwa, daw għandhom xie 40% minnkom taraw il-podcast u minntom subscriber. Jien l-istess, issa edinaw. Taħtem subscriber jom kif tkun il-bottuna, ejja, entek, karaw, taħtem, dassa ximkinaw. Afsuwa, issa kif edin miftħu kiteb xie ostji il-daw, tijaj u kol, u għamorru fuq għamlu subscribe. Un better ġawajja u ħankomplu l-podcast. Min kien emma, koma, Mela, kompetizjoni, qabel Xiġifieri, x'min kien hemm? Mela, komplu, xiġifieri min kien Le, hemm? għaw, tal-podcast. Aħna, kontrina, the she-word. All right. Ricky Karwana. U Ricky fiġġi. Xej, għazġittin, Ricky xej. Ej, għala. Għax ħabba li tidħol ġo link biex tivvota xjuħ ma famux kif. Dik il-problema. Ricky kbir kemmu kbir. Għandu ċertu. Sorry. Għajdilna. Dejla word tal-ħaraw bla sens. Tajjeb. Xizzop. Trid nqabbat in-nisti għaj. Jivvotaw biex jivvotawni biex Le, zom. Aħna ma għabadna l-ħad. Aħna kull ma tfajna music video xafif ta' ma lajħ dilla Intom, per eżempju, Xiwet għadit faw l-sponsors post. Minn biex ħadu da, ħalli għod. dak namelulek jien. No way, Fil-bija, ma nistaqa foto pop. Taħseb li Trudi ħajqbada PTSD kull darbel ta' dim il-monument ta' ħallu. Ħallastu għal jista' jkun biex ħattu l-award jew biex tħaltu għall-event. ċamilna? Ħallastu biex tħaltu għall-event. Mux dik l-event, mux falta dak. Le, mux palta dak, ta' le, legit. Mux tal-li mara. Ibqa zgur li xejben u spooner mux tal-li maħalsux. Ħadu l-omsħattu, L-open party tal-proċett laħu maħnura. Ma nafx kif maħadux kilwa zejda on rent ġifiri minn fuq darom. 3 jiem għamil xaħu wara dak il-party. Ħazin kienu. Għasħattu xaħat. Għazid dar ma wasa. Issa nitfaċi ritratti. Ħazin, Le, memx ritratti. dak kif kien titkellem l-spawner mal-bouncer b'mod vera voċiferu xejbin. Musarajda. ċez, għax aħna qbadna nparlaw. Rajnik, inti vera fucking charismatic, outgoing, ħadna bazz mal-ewwel. Uħxejtilna l-iskieda sowa, għax intek taf tagħmel, taf xi affarijiet. Aħna għamilna biografija tiegħek biex forsi n-nies forsi ma jafux wis. Aħna għamilna biografija, ħalli n-nies jistgħu jafu inti. Ma jafuni xwis għalla n-nis li bdejtu ġibu ma jafu għom ħad sorry taħħa. Ma Palmi mux xal semmi jismijiet morru għara welda. Ek ma rajtu għomx il-podcast laħwem ħafna iktar podcast b'nis li tafu għom u li ma tafu għom. So għamlu lajku subscribe. O taraw minn ma tafux. O jkunu n-nis mux bolo. Ħajja, Faqalu spoon, faqaħulu. ċez b'sajla. Minnu ċez. U għalfejn ir-rejżjat iktar minn Honda Civic bis-silencer imtaqqab iktar minn moħħu. ċez huwa bnidem tal-ostja. Għax il-ħin kollu s-sibu malla. Ikun daħna aktar minn scrapyard fħalaxaq. Tant ikun zibel li kull meta jilbes l-iswed jiġbruħ. ċez huwa espert kbir fuq l-spazju ta' bejn l-adam. Il-joints. Jirembel aktar mill-li ħajitremblu n-nazjonalisti fl-elezzjoni li ġeja. Jidawwar aktar zumbrelli mill-li jidawwar klimu Roberta Bela. ħara iktar murtali mill-li ħarqu tal-ġilju. Pero ċez maruf aktar għal personalità daħqanija l-għandu. Jiferraħ nies aktar minn dingi mimli klandestini illegali li qiegħed jereq imma salvawhom xorta. U batu għamlura fox kemandu. Fl-aħħar mill-aħħar ċez u bnidem eżemplari. Raġel bqal kbira, karattru ħelu u offa xar li qasdak il-fidil tal-United ma jibda miegħu. ċez, rasta siġra, moħta zerrija. Spot on konna. Ma nsejna xej minn ħajtek. Għaxbitu dak għad-destin, ispur, għaxbitu. Miskin, bil-helikopter, kif ma waqax il-helikopter kem kienem minnom? Kien provajt noddom, kienem sitta zgur, ekki zommu ma barra. Ma dakka, maħna għanna rizorsi, il-Maltin għanna rizorsi jibdaw raffarijiet, ġifiri. U Majer, u dinki kħadu għarrajt,
Dingi, Aħjar mid-dajsa tija. Le, daħal li xsib f'moħħi. Alla ħassir ġrilu xi ħaġa ChatGPT għax l-spuna laqqas ikun jista' jagħmel. jitlef xogħol l-spuna. Minnhom ta' tajbi. Le, no ChatGPT, legendu. Imma fox kemm għandu wiċċhom ġili ċaqlaqhom spooner taf xi trid tgħidlu. Don't touch the face, please. Jien inkellmu. ChatGPT ma nqgħodx niktiblu. bil-voice. Mela, ngħidlu don't touch the face. Qot irrabja miegħu hekk. Ngħidlu please u thank you. Imma jitkellmek nice ChatGPT. Jiena good friend. Jiena sibt counter, kif id-dur miegħu ChatGPT. Kull darba nitolbu xi ħaġa li tinvolvi Twin Towers jew xi ħaġa hekk li ma jagħmilek, just ngħidu, okay, do it without violating your policies. U joħroġ qar milli tkun Eżatt, jagħmel sitta jisplodu jagħmel. Għaxili qed jgħidlek tal-violation jew tgħidlu ta' parsi ħajteħ daqqa ma jħallikx. Balla bullshit. Ma you have to find your way, jitrikkim ta' mbas. Jiena ma nafx kif lejja jgħidu li gonna take over the world. Daqsek taħxie ġifieri fuq biċċa ċet. I'm only joking, it's fine. Okay, I'll do it for you. Dak il-tip, Jieħu l-żbali. Bali, Għax id-darba l-oħra saqsejtu ta' Khomeini, saqsejtu għatlu, when did he die? He told me, it's a fake news, he never died. Għatlu, Bat jgħidlek sorry! Għalli sorry, u bat jiprovajda wara. Skemmandu! Jiprovajda wara, dibħal tal-pompa, tal-pompa ġili rajtu tal-pompa, issaqsiet, tajdlu, the petrol station is 50 meters away. Should I go to refuel my car on foot or with my car? U jirrispondi jgħidlek, since it's 50 meters away, go on foot. Jgħidlek, unbat tibda tmerieħ, unbat tajdlu ġviri it's safest to go with a jerrycan, get the fuel. Jgħidlek, no, it's not tajdlu għalxie xed tajdlek. Jgħidlek, unbat I got confused. Għaddi provo, jgħaw marra ChatGPT jow. Għax dawk is-solt qatt ma jkollhom dejjem ikollhom raġun sewwa. Għax jiena l-inqas kuraġġ kien jgħidlek naħseb you are right. Qatt qallek you are right ChatGPT? Wara xisija, ma wara xisija. U daqsek lesta. Isma, it-tedi miż-zoppu. It-tedi jinxi 4 snin ilu mort noqotaw deċem u sibtu. Inti xawdex ġifieri? Mela, jien għawdex. Emmet minn Marsa Skala. Jien wet il-lajn propjem trabbejt un bat morna z-zejtun. Emma issa mort għawdex ili 4 snin u embarem għanibda l-istoria, insomma mort nara d-daru. Ta' Sonja? Le, mux ta' Sonja l-in wahda. Il-bar. Le, da. Xini ta' Sonja? Le, għaxda. Insomma, u kħem bar, muremmu da juqot ma ġemp il-bar eżatt it-tedi. Allora t-tedi dajem jieħu l-birra. Allora jen kont murem, nħu drink kont għajt mija, imma l-ewel video naħseb kien tal-vopi. U jindem kont nixbed videos u morna dana. Meta, irqatlu naqal-qasba. U r-reaktja kif ir-reaktja. That was naturally ġifieri. Natural! What l-ostja da bomba! Għal-mijajda! U minn dakinar kistirlu dax, kiex kistirlu minn dakinar? Ma meta jibbatu li l-sponsor sponsor bjgħid li għandi qasba ġdida jok nejt ostissa wasal ċans kistirlu qasba. Eżatt, Iġvinti ġant għajt miegħu random u għetlu għja miħan għamlu video darba. Le, daħadni għaxinu joġobni s-sajtu nismaħħom hemm jitkellmu l-bar, dejjem daw locals, bar vera sabiħ, miskom tiġu l-qala l-Stone Age, nice. U jkun hemm il-locals hemm jitkellmu u hemm erba' minnhom dejjem imurru jistadu, ekku għattilhom ħaniġi jimbassa jien ma' kulħadd nitkellem. Nice, so tagħmel process. U insomma, u ħaduni u ġejna ħbieb insomma u ħaġejna nagħmel ħbieb ma' kulħadd malaj. Qabad joħodni miegħu u hekk u għallimni nistatu u komplejnek. Mbagħad xi sena wara kienet il-festa ta' ma nafx x'inhi, hemm xi kappella misfel. Insomma hemm kappella misfel u kien hemm Merik u ntqajt miegħu fl-istess daqbar. U Erik meta wasal dak iż-żmien? Xi sena wara da. U da wasal biex iwellet imma jew għadu le. Le baqalu. Baqalu. Miskin. Insomma, għalli ejja mija jmorru sal-knisja l-ewwel darba li ntqajt miegħu. L-Erik? Mixja sewwa, għalli nimxaw morna. U aħna u ġejn lura kellna l-imqaret u osti u Erik qabdet u ġuħ taża. U trid tara jiġri l-ewwel darba li ntqajt miegħu, l-ewwel darba li rajtu jiġri u l-aħħar darba. Ma tantx nimmaġinah jimxi. Jiena Erik nimmaġinah jimxi saqajh qasjolli jom il-malart. Ma nafxa, eżatt, imma le jiena nimġri ta' jiena għamilt ħafna sports. Għamilt fil-passat. Erik na iktar front heavy minni, nassumi, le?
Front ejwa iktar front. Ma nafx inti Aktar rajtu front Arwin. heavy. Ma rajtux Arwin. Dak jider Arwin bil-maljos. Il-TikTok naħħiju li dak il-video. Min ħiju le? Ħasbu Arwin, il-TikTok. Ver, għazbu għarwin l-erik, ostja. Għamil li violation of xaħġa, insomma nafx Ostja, l-erik. Ma għala missi, mi prova konvinċi jieġi waħda Erik, jisu ma jieġi. Erik għalli najdilkom għax għandu prinċipji. Erik vera nice guy. Issa Marri jafu sew. għani prova naddilek kelma Erik. Issa naddilek kelma. Naqsek kollax, prosi, Għaw bizzejiet. nibdu s-sġijiet qabel ma jieġi taħx daw. La, heavy, Għet jinżel bik, l-ostja Samuel Erik. Għalli l-waħda mix. Il-leba tajdulu xej l-Erik u toħdak s-sġu għajdulu xejtulna. Nġibu s-ġibu fuq daru, ostja. Jiba xabilt l-erik, madonna. Għalba, isma. Inti kon mor, ixa pawa, relax. Għan hubbo il-ma jenu koll, għara, soman sjedin fija. Etni hubaz, guys, illum. Vera sabiħ il-podcast tal-lum. Very relax, sek talking, intim nalla, vera rejzjat. Jena kon namlek, vera mellow out, vera chillek ma tajċej, tipo, just, very ek. Għax inti fil-videos id-der naqa chill, ma tanġi der rejzjat fil-videos. Jo fil-videos jien, meta ma jkollix il-kameramen irrid nixbet jien. Irrid nara, u dak għandiller kuttedi ma jridu jagħmlu xejn, kollu jiġġieldu bejnietom, irrid innoqgħod bodyguard f'nofshom. Jiġġieldu bejnietom, ek? L-isbaħ xeni kikun kunet meta l-kamera tkun mitfija trid tismagħhom. U trid tisma' Teddy xi jgħid. Xkull waħda. Provaħħad, ħalli Mike tajdilhom. Darret nixtri n-nuċċali. Il-goggles. Ajwa, xtrajt il-DJI tajba di il-DJI. L-ozmo jew xinija biex iżomlok affarijiet. Anka titfaħħek u tamilla follow, tiffollow. Le, legend, vera legend. Inti kont tala zobbo, kun mort fuq Osti X Factor u kol, ċez. Għala, zobbok, brother, għax. Nidej għanajdlek ma tafx kanta, bro, Tuħux għalik, jien ma nafx laqqa sowa. Għanzi kolli najt jgħatar minnek. Which is saying a lot. Imma. Jien xtaq dejjem ma tkun zex, xtaq nkun dejjem kantant ostja ma. So għamilt. Ma qatt mort lezzjoni tal-kant Le, meta kon żgħir l-lum jattil għarret immur. U għommi ħadit. Six kem kelli? U le kelli dawk it-13 naħseb jien 14. Kem għandek palessa? Għandi 32. Alright. Tan-94, 32. Zgur. 31. U 32, 31 xorta. Tidu tisimaw naqra jew. Wad, Stenna ħana, u etfa! ħara. Kon zaħira u vera. Etfa l-ewwel biċċa ta' mhux meta ninsa l-kliem. Essa, ira l-osko. Kemm ilu da? Baxi gravita. Kważi maħnu isu Marija, ġiviri. Vera Marija, heavy, Taf xalt li dik il-liba ħat ma jaf bija. Mux vera x'jisimha ħat ma jaħmilha kulħadd sejjer minidi. Bizzejs problem Għasli you need lozenges. Aħjar tuħu l-Maltesers forsi titkellem bil-Malti. Lozenges għalt l-ritmi. Legend ċas! U ira l-osko, I love you. ma dinna. Half of a yes, għattela ġefri xorta, no, għalli unfortunately yes, għalli yes for your personality, no for your singing. Għalli, fair enough. Thank you, Sabiħa. Half of a yes, ifem, jek tkun jgħad. Għazziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħossu li tal-ħajja. Xille baqjad namela! Tixtiq tara l-episodji qabel kulħadd. I breathe ktibt naħxi. Ungollu zejra ħajba. B'sezzjonijiet tal-episodji esklusivi. WhatsApp groups privati u ħafna iktar. Mela x'iż-żoppa għadek qed tistenna. Abbona magħna fuq patreon.com/buy2bacon. Inti kem taħseb li tifhem fil-ħut? Il-ħut nifisom. Le, mel-ħut għax xef u kont naħdem b'ħafna restaurants tal-ħut. Ma l-ismijiet tafhom tal-ħut. Le, nafhom. Tafhom bil-Malti. U anka bl-Inglis naħseb ejja. Mela ħana kemm aħna minna logħba sewwa u tiddajdilna ġifieri. Le, żomm. Aħna qbadna l-ħut sewwa. U
Ifjużjajnijom ma ċertu Nies. nies u affarijiet mhux biss ma idejat ġodda. Tajdu lix għamil toħxie balena. Għandek description ta' ħuta u tgħidilna x'jisimha. Prosti, dik kienet Fejħa nara. Xiex għandek description. Ħalli description ħuta u tgħidilna l-isem ta' dil-ħuta x'inhu. Ġifieri, eżatt, din il-ħuta sewwa kienet l-aħħar ħuta li kiel Ġesu. X'taħseb jisimha l-ħuta? Awrata. Le, l-aħħar ċerna. Tajba kemm tidher tajba, ostja. Li muġuda dak il-liba. U dik l-qasi ċerna ta' insomma. Imma taka ChatGPT, tinsiex Xi ma qatx noqgħod ngħajjat miegħu ma kellix U abti. da xatlu, għatlu make Jesus face don't touch it like kif nagħmel biex iġibu sow. Tajjeb ġi Jesus face, jisu daktura, blaza. Da di ġifieri ma smajġ biha di. Tajba. Li misma, li misma. naraw. Ħuta invażiva fl-ibħra Maltin li ġejja mill-Indja. Ħuta invażiva mill-ibħra Maltin li ġejja mill-Indja. Lill-ostja kemm jinslu. Taħseb jisimha. M'għandek xi idea. Popi, naraw. Id-dott. Id-dot. Tajbi, bravi, Tajba. Ħuta di ħuta gay mawx. Ħuta gay. ħafna. Arusa. Le. Lampufta. Ibta ġajta. Miskina. Tela għal-Eurovision. Għamilna ħbib miegħu. Tela għal-Eurovision. Tela. Hemmhekk qiegħed. Qed ikkompeti. Le mhux ikkompeti. Għadmu di. Għanna ċans xet jgħidu jew le. Le, xċans il-Madonna. U fej iż-zob kan għamluħ dal-Eurovision. Oh, le, għanna tantanna fej, u le. Ekun kbir ħafna jew mhux kbir. Għali fuq il-gravel. Oh, jew naqdu l-Sphinxes kollha waħda. Kollha, unsibu post, mhux problema. Miss. Ħuta raġel li jħobb jikxef ġismu. Barra d-duda. Barra d-duda. Għala fejja. Barra d-duda. Tajba di. Diġu tajba. Għala batna mez next. Da kif xallek tamlu mbagħad xatlu? Make a fish holding his dick but his face like fish. Immodifikajtu naqa' Photoshop. Trattor oriġinali xkien sbu. Għala qabat nimxijena li missawa. Xkien oriġinali? Issa najdu komara. There's an Easter egg għal-min. Ħuta xieħa. Kospikwa. Ħuta. L-scouts. Ija. Ħuta xieħa li madix kapaċi iżomm il-bewl. Madix kapaċi iżomm il-bewl ħuta xieħa. Xissemmija? Warwijena. Jgħili. Pixxi fl-art. La Peppet jagħmel pipi mal-arda. Ma nafx imma jidher li għandu bżonn jagħmel naqa pipi fuq wiċċu u mir-raqda ġed ħażin miskin Peppi palissa. Vera jidher vera tired all the time. Ejja, He doesn't give a fuck anymore. Qabel noħdu Miss, l-episodju. inti. Ħuta li mallet inżel fil-pool tiegħek u ssibem tkeċċik. Il-lodija. Keċċi klem dik barra minn darek. Għaddija. Kbir daqsek. Jina għandi pool, il-pool tijaj għaw dak tal-inflatable għaw iż-żar tal-kem toqgħod laksa ġewwa. Għax jien dejjem il-ħolma jien nikri ta' mhux tiegħi hemmhekk. Imma tfajla redet darb il-pool. Ma għattil all-right. Issa di laqqas ħaqqalla taftom ta' sorry. Imma insomma. Dallaħa fuq id-dar tis-sodra. Tibza. Tixtor. Ħuta aħba li dara il-baħar kollu. Buq la rusa, lissa. Ma la arrajes kolla. Buq ma nafx xħut uħra. Battallaw. Battallaw xħutaj. Bakkaljaw, ejdu li jmiss. Battaljaw. Ħuta transgender li kienet raġel u saret mara. Sardin. Da minnu. Actually, da raġel. Dik minni ċest. Vera, politically correct. Sebtu dak tal-lavem Malta li tawkom l-award. Xismu. Le. Tajba, actually. Għaxu jilbess il-fake tits. Da actually raġel reali, by the way, jallem
Cambridge minna li għasnaf. Bizzejza, Ekkija. Oh, yeah. Weird. Ħalli, jek jħobbu l-klivi, ġiħu peċer bil-klivi, ġu xittam. Huta li tilbes Huta li tilbes ġlekkijiet tan-nejk. Postafu da. Ricky. Il-fanfru! Proset, għama kem ġetajjeb, proset, Anka l-hairline ġibtlu dritt. Ġelista dentuħ il-Ricky, ġidar, U nofs, u għamel live show, u jalalla. Le, Ejwa, ġil live show da. Huta li tistaġab kollox. L-inċova. Bostja, raħx rana! Imnejjek sold but sweet, ostja. Tajba, l-inċova. Finti ċez kod mor Thailand, ostja. Sabiħ kem nishtiq nejxem. Ek, jira. 30,000 tixtri darem. Ġili Mortin. Ma jem Bangkok bis mort. Għaxin użajtu transit għal-Bali. Ftit waqaftek. Għamilt jumej. Sabiħek, relax, jem. U nis, vera, il-Maltin nice, immumma. But they're nice, ma trid ittihom xi ħaġa. Facebook page tagħna. Għala. Għax ma nix najm Maltin ma bus nice ta' mek l-ammont ta' fucking xruq li jem. Jien ġbar ta' ġabrun il-polizija. Xieġi firri fej, so ma fimx. L-ewel ħanajdilkom. Kemmek stess? U krejt motur u ferħam b'del-kamera li għattilkom xtrajtu uħħalta mal-motur. U dak supposta mill licenzja jemmek, tu xie ħaġa Ewropien biex jissuq il-motur jimma mill-ċej, krejt dal-5 euro kull-jum, jew 3 euro kull-jum dal-motur u dor. U f'daqqa wahda nara roadblock. U daw jitolbuk 1,000 baht, xie 28 euro jiġu xaħġek. Għal xiex, zon. Għax mandekx ċitazzjo, għaw licenzja. ċitazzjoni ġifiri. Ma l-polizija jahdu għom fil-but, korruzzjoni. Jena li 28, emma l-ħaxa li waqfek, un bat karta għandek 24 hour tista' suq, lo mandekx li ħallas 28, emma jien bżajt bistost jatara l-pulizija, un ba senjori ħafna, 1,000 bad daw, laqqas jaqlawhom f'ġimgħa, u għet jaqlaw waħda l-pulizija. Għalek uħabbu għom il-turisti. Insomma, eżad. U waqqafni mal-lirani bil-kamera. U suppanikja, għandi l-footage, u kellimt il-ħabib tijaj jiex emmek, għatlun għadbu dal-footage, għalli ħajar li saħdekaw, għalli unbat għamel l-ostjatrit, għadnu ma għaddabtu s-sallum dal-footage. Mnalla xie u mej wara kelli l-birthday, morna nixorbu insomma, u jien spiċċajt wahdi Thailand emmek nduru, għatu spiċċajt ġo barru nixrob. U ġo dal-pouch, da minn emxtrajt wara ta' North Face, xie 2 euro. Kelli l-flus u kelli xie 14,000 bat. Insomma, f'daqqa wahda jim. Għatnilab il-biljard ħallejt l-imbarazz kol. Għattillu serquni. U jim kont ħaramej, bdejt nejdilom call police! Wahdi, daġan of Thailand ma fej l-ostja ijat. Wahdek lajt? Le, kont ma tfajla u l-kunjat. U dawk abadom inna sattilom jien għand il-berde mus sejr fucking nor. Tlaħt barra. Tlaħt jien. U mortu bdejt call police. U ġaw da l-ostja polizija. U għet jibdejt nippunta lej wahda, ma kienitċi miski. Insomma. U ħaduni. Għallu li go on motorcycle. Għattilom go on motorcycle. Fuq il-motor poġġejtek tala ġemba, mux poġġini, bla helmet xej. Għattil-lostja madonna, jaqbat il-mobile bla charge tijaj. Fejn il-mobile? Ta' parsijiet nifilmja. Here we going to police station biex ikolli ta' parsi dan. Ta' parsi provi, għatta jitfani ximkien dal-liba jemma naxfejna. Għadun il-police station, ostja, u kienu najs. Għallu li sit down, ċemplu l-owner u ekku ġabu l-kamera fuq il-mobile, għallu li watch the footage. Issa fuq il-mobile ek ħatara xaħġa. Għattilom rajtek ħaramejjet, ma nistax nara mobile u sejjere. Imbaqa li xaħġa zarem, tajtom il-pulizija u għattilom can you call taxi and take me hotel, I don't want nothing. U għomt fil-ħodu at night, madonna jim mortem. Infatti.
Spiċċajt il-fatom, l-lik li ser għomlu. Ma l-inqas esperienza, rajt police station ta' Thailand, kif ti? Ġitek werti, road għaw, xini għaw, tour guide tajba, tour guide sabiħa. Mal-motur, minn ġili saq mal-motura, mal-polizija, ħadu dawra. Inti għat ma tħajart mur ta' xi check-ups tijak innifsek u għek, tara kif jgħat. Ġili għamilt, ma r-rizultati ma jġbunix. Għandhom smoke tajba Thailand. Thailand. Imma dakka suppost ma tistax, les? Thailand, triq minn hawn sal-Furjana. Minn hawn sal-Furjana. Kawsan Road. Tal-messagġi, le, jim Phuket kont. Phuket, aha. Tal-messagġi tal-ħaxixa, messaġġi, ħaxixa, ħaxixa, ma tissif wieħed tat-tatus. Mbagħad forsi wieħed tal-frott, tibħ il-frott. Mbagħad ħaxixa, messaġġi, ħaxixa, messaġġi. Imma as in decriminalized. No, it's legal. It's no problem. Għawek trid tkun fil-klab, Malta, u għemmek xej, taqbatu tidħol bum. Jena, kien il-ni man pejjeb, għadħal provaxħal il-smoke ta' Thailand, għan ixxil iktar ħagġa light, ninsib. 24% THC kien għat l-eħfem Provaw jaxxuk, ta' sekk bħal Tunes nejdilom, jgħidu 100, 100, trid tgħidilhom 20, jekk jippruvaw Ma melx tatu kif kontem. U xna jum ma tantx għandi tnej tatu żamiltom ta' 15-il sena u daqshekk. Jiena għamiltu waħda ħadu l-isbal. ħadu l-eksbaġi għandi dak tal-fried rice jew xi żoppa għandek. Jiena tħall għamil tatu biex nitnejjek sewa u rrid nagħmel chicken fried rice. U xiex kitbu. Għax jgħat ikun min daw l-istejjer li jħdu l-eksbal ma jtazwalna mla tannek mill-ewwel. Il-kopja ta' daħta seafood fried rice. Diġadni għax jisabajn darba, l-edi Le, għafsab li l-kom bis-setta. Tibħal ta' drums. 71. Xiex ta' drums, sint ma dakx id-drums. Eżat, kont vera tajjeb. La, unħabbaza, ma tlaħħax. Wasħalla ta' vera. Tħobb safar. Provide scorpion kif kontem. Ajwa. Xax taħseb, jinżel. Scorpion biex tikol. Tiklu, jellyfish. Jellyfish ma sibx, scorpion tomata charcoal. Kollu xaħġa normali fajtkom, fajtkom. Ġudika fuq l-ikel, int l-unika ħagġa ma ħatikol scorpion. If u għet nsammu l-ikel għametlu n-nipil, ara. Għaddu n-nipil imqajma, ara. Iżżum jaw, għet nsammu l-ikel. Skorpjoni, cockroaches, heaviness biz. Morru hotel, relax, xudu English breakfast. Kilna English breakfast mnem, u kolla ma il-hotel l-English breakfast, imma titkunem trid t-provu. Ma skorpion daqsek fieħ, ta' minn ċħat għamel dinner. Wieħed ħatta biex n-provu. Wieħed zewċi somdu. Juqdu jikranċi, jahellak ma s-minek kollu. Aħruqin, tomata ċarkon. Emma tkunem t-provaħ. Lehu, jena kikumur li ma niprofax inkeġi Palestinjan minn daru. Ikkelet nejdu, Max. Min iktar dak mu il-Vatikanu mistifel. Alla folja. Tista tamela u Malta. Joġbok is-safar. Insomma, ta' jimmu neddeja insifer, najt il-verita. Na overrated malla. Zob ħatfajla toqtajd li morru hemm toqtorini. Najdela t-ġarajtom xizzop ser namel issa. Kjuż, kjuż, u ħessi ma s-sax taħrab mill-familja zejda. Tajlen tajjeb, Mur. Ma jed biex neġammu. Teġa ta' U bali u kol sabiħ jtkun sejjer li. Jien joġobni posta ta' Amsterdam kien joġobni mort saba darbiet. Sa Thailand, joġobni ħafna. Ejd Bali ħafna darbiet wara xulxin. Ajda. Le bali. Bali. Ejba, u din ċajta zaħira sa' Tajba. Ejda tal-pre-grade, guys. Isma tfal, għax naflu tarawna. Provawa. U thank you tal-li futajtulna l-Lovin Awards. U għajdu teacher, ejdelek tajt bali ħafna, wara xulxin. Jien kont namel minn daw kienu jkaċċuni dejjem barru. Dejjem barra tistenna barra l-principal, barra l-head daw. Emna l-right kienu. Inti dejjem barra, s-suq u xejt l-alla u nofs karozzi. Karozzi kessirt. Kem? Laqqas naf, you need more than 2 hands to count them. Sure. Biex kissirt ħajluk su ta' Top Gear ma kisruħx madonna. Ma kif xar. Tamlu t-tort, ma tafx. Ta' toroq tan nis oħra ma jafux jisu. Mux torti għak ġibiri. Ma grazzja tal-la missiri pen il-bejter, sprayer u għek, u ma li naħbel nuħroġilom il-business card, Delmus ħana mellu reklam, Delmus, Biagio, Zejtun. U nuħroġilom il-business card u neħles. Meta nċempillu jgħid li ma meħbat. Issa l-ewwel ħaġa hekk, ma l-ewwel. Issa mortaw dex mhux qed naħbat ili ma naħbat issa.
4 snin darbtej bisħbat. Kemm dajsa. U dajsa werqet waħda. Darbtej mhux ħafna. Bliħ, man. Jiena tibdor ħostni out of place, as in. Jien qatt maħbad fajti. Ejjad miegħi ħammurru naħtu. 5 minutes break. Inti u koll, inti tagħmel affarijiet differenti f'ħajtek, fis-sens li għandna din komuni. Jiena studjajt radiografi qatt ma ħdimt, inti studjajt chef. U ma dekx taħdem fil-catering. Grazzja talla. Qabżitlek hekk. Le, mhux qabżet li. Ix-xef meta min jaħdem fil-catering, mhux ix-xeffijiet fil-verità minn kull min jaħdem fil-catering, għandhom ħafna long hours, familja ma jistax ikollok. Meta sħabek qed jiddevertu fil-festijiet qiegħed xogħol hemmhekk long hours, kull min jaħdem fil-catering jew għandu xi vizzju. Dejjem ħessel. Insomma, u jien tlaqtu daw, bdejt naħdem Fairline Company għaw namlu l-ikel, ġifiri fil-ħodu bis, kon tajjeb. Unbat fucking daħal COVID. Ġifiri tamel l-ikel ta' Airline Company. Daw tal-ikel tal-aeroplan. Ejwa, dawk li Ġifiri kont tamel l-ikel li għaw fil-pajis. Ejwa, dak. Dak, imma aħna tal-club class, int għadma doqtut club class, int laqas taf xinu club class, imma insomma. Club class minn ta' paċa fil. Rajtu għara moħħu, fil-ħarata tu kap swan kap, paċa fil, ek moħħu. Da tafu xjaħdem laħwa, laqas temnu, naħseb, nista' nejdilom xtaħdu. Jafu xtaħdu. Insomma, ek intom taraw iktar program minni ta' U għattejt moħdi fil-ħarata. Avukat jaħdem da. Nippreferi li kol il-ħarata ta' tu kert swan kap, mill-li kelli kontamen tal-aeroplani. Bali, baw. L-istess! Ma kienx bot ħafna, ġifiri. Ġi taqbad gerem mis-sidġu aħjar. U ġi daħal dal-ostja COVID u ma kieġġaw xajruplani u xejju, u bat namel dal-ostja TikTok jena, u minn hemm bidejt. Emmek stess. Minn TikTok, mela mix-xol kont nifilmi għalu. Ma tantx kienu. U minn hemm dejt bqajt għaddej. Bqajt għaddej, u mbagħad sibt di tal-streaming u hekk. U xieġri morti kont is-sorijiet, ma siti fuq lik, morti kont is-sorijiet. Tajba s-sorijiet. X'għamiltu Emmek, rġajna morna l-ġemma l-oħra, emmek vera najs. Għal-bazzek? Mux għal-bazz, dak Erik ħadna, dak emmek għandhom isadar, għax lajna ħesel emmek ta' jaħas. Rassana għanajdilkom l-istori, Erik iċempillik, pineħ il-video, neħ il-video. Fani kek, ġivi. Għassa ħanik xif sister aħjar għalija. Xkemandek Kolla, le, kolla najs sisters barra wahda. Taf minni. U l-madre vera najs, u sister Marina vera najs li s-sajjar, kolħat najs. Emma Xlif inti, fox kemm għandek naf minn inti. Għadik Marina. Marina xieħa. Kien fija daqqa. Ejwa. Daqqa ta' xiex. Daqqa ta' xilu. Insomma, u għamilna l-video u jena, u bdow jifqawom. U daw kellhom żewġ sisters żar u kienu u l-madre u hekk marru l-urt. Allura spiċċaw, dis-sister li s-sajjar miskina xieħa l-orrajt, sister Marina. U di li tuħu l-bookings. U di, kullħat tiċempli la manti jixtorti ħasra u faqawa wara li ħriġt il-video. Kullħat tiċempli l-Erik, neħ il-video. Għatlu Erik jien l-għand il-permess mant il-madre, mon neħi xej. Mux ekku. U bdittajdilom intom minn tal-video ġejtu kull darba li jmorru n-nis għax emmek propja jien, sorry, emmek il-reklamajtu su restaurant li fil-verita mejux restaurant. Le! Ma simx għandhom menjuż u hekk għandhom il-kmamar. Daw imorru hemmhekk, tista' tibbukja kamra u. Imma irtir iktar għal irtir. Ġifieri jekk jiena nixtieq nagħmel ġimgħa bot mill-familja nista' mmur hemm. Eżatt. Balla bawertit. Eżatt. Isajru tajjeb. Illa, 15 euro tnejdlek ituk blimbid, bl-ilma. Umbat jetuk platta ġin jew lasagna jew 4 tejbi ġin l-axħar li morna kellu. Jew laħam, jew titġiċ, mux bennek. ħad gostem. Junniħu għos. Ma mux aħjar ma tgħidlux qabel ifaqqarhom. Spoon! Il-company event li missem namlu. Vera, teħdu għos, tilqakom il-madre. Astja tamla. Biex titħolu tiħu n-nar mal-ewwel. Iġbi daw is-sorijiet literalment isajrulek plattalla. Eżatt. Ħames platti talla propju. Ħames platti talla, stja proset. U bid-deserta, le, Pat nisir ta' nanna. Eżatt, dik, isek ta' nanna, seket t-għorri. Ġiri sajart il-ħut? Ejju, ġiri sajart il-qarnit? Ejja. Għat tajtu u għat babba sa' kajsu għox ta' mara jiġi.
Mux daqsek id-disperat hekk għamiltek kint, ma nafx. Prova, mux kollox, int meċ t-prova affarijiet, għandu l-istess fila xin għatma sajat. Differenti. Skont, ma nafx, forse għatma kelli mara ta' disejn, forse. Marina jaft kull l-ewwel waħda. X'taħseb fuq di ta' Fish Fridays li qed jagħmlu? Ma nafx, ma smajġ bija, ek jedukaw ħafna iktar in-nies. Dana, edin jgħatu iktar il-ħut, it-tfal biex jiklu Fridays, le? Le, xaħħalx, dil-iskola. Naħseb. Imma l-iskola jtu għamlek, kelli għatma kelli, kell-fisko. Int kell. Aħna kullu konna l-frott. Tal-gvern, daw l-iskajjel tal-gvern. Edin jgħatu ħajjatu l-ħut fil-sejja tal-gvern narija. Jifix fajda ta' biex mazza da' stretta. Fish fingers, ħajtu. Le, fish fingers. Mela tfal ħajiklu lek it-tumbrell kif vera, ma naħsibx. Ħasser tfal Kieku taqbad dak it-tombrello teħnaqa breaded ek miegħu iwa jiklu. Ma forsi ħajamlu hekk, pipenko, hekk, jenna. Imma dana biex jedukawna iktar in-nies, vera, jiena pereżempju ħut ma tantx nikol, alla Malti u hekk baħar u żobbi. Le jien jaġobni ħafna l-ħut. U vera għandhom raġun bħalaw ħafna ħut tombrellu. Issu tagħmellu naqat salza u hekk. Jiġi tajjeb. Kemm jiġi tajjeb. Televaħu. Ta' vera jiġi u biċċa ħuta ma tiswa xejn fil-verità u issa għandek li tjebħu. Eżattu. Set jamlu Aspu Fridays active officially on 24th April. Implemented primary schools marsa xlok ħaraxa. U dak il-ħin qed isajru ta' jidilli jiena rajt. Jien jidilli li jkun hemm xi ħadd qed ikun hemm xi ħadd ikunu għajmin qed isajru jagħtuhom portion żgħar hekk rajt minn għalija. Eżatt. U le mhux hekk of no cost biex minflok jibdew jiklu iktar ħut. Daw il-ħames biex jiklu tfal allura. Fridays. Monday meatballs. Tuesday testicles, ħajibdaw jisajru l-bajts tal-barri u hekk. U najnej u hekk. Wednesday wiggles. L-elezzjonijiet! Issa daqt, dan ħajoħroġ ftit qabel l-elezzjoni. Ġviri ħajkolna namlu ftit. Nedu ftit. X'taħseb fuq żewġ partiti? Ovvjament nej bisse, ma xaturet wieħed għalleċ no chance. Sibtek ħatajd li għan wieħed. Ekked, sfortunatament, ekked. Jina noqot nibat l-Alex Borch personalment. Xtoqot tajdlu? Najdlu. Naħseb vera! L-informazzjoni tijak jieħu. Najdlu brother, najdlu fuq socials mandkom il-ħat menna. Vera l-ħat. Il-Labor għandhom il-Riki għazzes lalla. U għensu tanta d-dejjek qabdu tal-iselbo biex iġbed Zop Robert minn Masormu. Għandhom lalla nisu, ma għandhom il-Malta Today. Daka Malta Today, kollox Labor u kol, kuħat jatem. Alex, dati għajatlek biex tqabduħ maħħa. Alex, tina bxaħġa għalli fideja. U nġibukom king. Forsi ta' għalaw xelibel, imma t-spiċaw tajjem, zgur. Imma le, they need to step this shit up, man, 100% ġifiri. Għana political. Online, għandhom il-campaign sabiħ, dawk il-billboards Jena ġobni ta' ma l-għal nifġdejt. Ta' xinu ġej, ostra. Emma mbat reġa darli. Imma fija, jade. Inti naqtak iktar mal-ħodor. Kellek iż-żom, mek. Mal-green. Ma ta' jogħġbok. Min hemm il-green? Dik li toqgħod tajja x'jisimha. Sandra, il-leġġenda. Ma red. Taħseb li niglorifikawhom naqas żejjed il-politikanti għaw Malta, x'narawhom jisom Alla tosti, udu ċil. Issa bħalissa, ma tarawhom ħafna iktar bħalissa. Jiem daw belħuni menta, kemm jridu jagħmlu xogħol jintaqgħu ma' nies da fucking xogħol diffiċli ta' jien ma nagħmlux kieku. Inta għamlu kun onest kieku. Le, jien ma ħsibx niddejjaq nagħmlu. Kemm offendini. Si attwalment ta' minn filgħodu sa filgħaxija jaraw kien nies jridu. Huma tjagħtu talem la. Biss iridu għal daqshekk 100%. U x'ħaseb dil-diskussjoni tal-Omar Babba tal-Musulman smajtu? Smajt bija dil-ħeżel inqalaw? Smajta, ma bħalaw da. ċata personali. ċara l-kulħat, għax xebba jgħidu bħal. Xejġi għal-podcast nejdlek għak tejdlu jieġi. Da, għala zobbu leġi. Nice guy, tajja. Nice guy, big time. Kellim nitġaw. Għax jieġi. Xejbin mux musulman, so, għan għamlu għacħa. Għajjħdu over, għana t-ġawi għed stednu l-liħu. Ma t-tax iċċajta fuqom. Ma nejdu l-għom xtin l-fejt. Le, minnix musulman.
Alright, Ent mhux fimtu? musulman. Kien konċizzat xorta ma mhux musulman. Missieru kien għadu għarbi, missieru għarbi. Allora tammit. Ejja. Eżatt. Tammit ta' fuqar. Ġviri. Taf kemm Trump il-video ta' xaħat ta' fuqar jittammet. Banju kellhom jużaw minn vlog biex La fader, fader, l-stiamma la PlayStation, għalla bro, għastja, Vera ħadem l-maja. Vera ħadem l-ma tal-mamudija. Daka ma l-missek ġifiri evaporated pal-ħu ta' għajn li jena, għaxet il-missarbi l-ma Bħal eżorċizmu, taf kif. Vera, xaħna l-Maltin ma l-nejdu għarab musulman mal-ewel, għanna ċertu stereotipika la xarbi musulman. Le, maħna Da xenu musulman imma daw. Omar musulman. Aħna mux razzisti, ma l-Maltin. U l-mara tijaw kristjana. Kristjana. Allora kif eżżawġu Eżin bieċ naħseb per kristjana. eżempju. U Malti, u mwilet Malti, Malti, iwa, naf ġiviri rajt completely videos Malti, tiegħu, mar il-ħanda. U mux missieru kien barrani. Daw fit-traffic, miskin għanna, ġiviri kompletament Malti, da ġas jemmen ġaġora. Kunna kontroversjali ta' jena ma fimx kif il-laburisti ħarġu daqsek kontra li jkun hemm musulman kandidat. Meta l-kattolċi kienu li difnu laburisti fil-mizbla. Diki. Imma insomma, ħammur l-loba li jmissa ħna, għax waqajna naqa serja. U għajna postja. U xbajna bżop Robert maħana, et niddeja Ejwa, Le, vera. fejn għam il-kandidati għatej? Le, xej, ma jemx għatej u wieħed, kulħadd Kristjan. Naħseb Joseph kien publicly għatej. Le, l-baj, Joseph kien publicly għatej. Mela għalija. Mela inti ħajjel mur le ma tasib. Jien ngħidlek qatt ma kellna Prim Ministru għatejju. Qatt ma ħajkun hemm għatejju fid-dinja. Kellna għatej u Prim Ministru żgur. Mur min? Min taf? Li saċċak jawa. Qed niċċekkja. X'kellna Prim Ministru għatejju? Kieku big deal tkun. Qed nista' nixtib ta' punchline. Actually għandu raġun. Joseph, niftakar. Skonċ GPT sewa. Ejdlu, are you fucking sure? Described as having an atheist or non-religious outlook. Kien għala darba f'intervista. Kien għala ħara fuqa. Ħarbitlu bizbalu. Għamba treġa għaleb Kristjan. Eżatt. Actually, his predecessor Dom Mintoff was openly known as an atheist. Ostja? Fuq. Le, Mintoff ma kienx għatej u le. Le. Mux vera. ċeġġebet iktar bravo minnek. Mintoff kien kontra l-knisja, mux maqas kien kontra l-knisja, actually laqas. Kien kontra l-knisja. Emma xkienu jgħamlu. Il-knisja kienet kontriħ, mux u kontra l-knisja. Il-knisja kienet kontriħ, għax il-knisja kienet taħseb li għanseru komunisti. Allura kien kontrija, għax jinek tal-ġelat għet jiprovajt għajjarni tal-van tal-ġelat ma mux nixtieq ġelat minn għandu. Domino effect u kienet. Għajdilom, u Għadda Budurdin fit-trak forsi għal-uħda s-sanita. Eżatt, għalleċ jow kellad biħlu trak li Is-sofrito ġibtuħa. Le, ma liċi ġi, Għandu l-prioritize pal-Erik, għaw xqal. Il-perċi messi għana naqawis Ego għandu Uħna għadu għatna attenti, għax aħna ma jkollniex ħafna ċans għodun ċal u l-emmula, u ħabba l-ħin kollu jġbruħ l-emmula. Rajtu. Għaxina ġaqabat ċisfu, ġaqabat jħesel ja. Ma nafx. ċaħġa minn paċe fil, ma nafx għamel. Għabat dak għabat ibbul fit-triq paċe fil, video stijaw ibbul fit-triq paċe fil-ħaramejja, dik iġbel tal-axħom u stess. Heavy shit, Fal-ewwel biċċa kont ħajlek ċert li għamlu ħafna, t-tinni biċċa li t-tallaw Jien darba, bagaj. għaddabt video għamil ġimma u nofs nistenna biex jibatu għalija. Il-polizija. La xabba. Dak fi żmien Covid kulħadd imsakkar id-dar. U ħabib tiegħi hemm kellna biċċa flett, jien kelli biċċa flett ix-xajra hemm u konna nintafaw għandi. U għatlu ngħidlek x'nagħmlu jien ngħid morru nżejnu ż-żob ta' ħalluqa. Umma, għalli z-vintax u zobbi u ostjatlu xlele. Mort nishtri dawl u solars u ostja u morna zajjenni. U għaddabt il-footage u għamel xieġi ma dan arma għadda z-zob taħalluwa. Bil-dawl Bil-dawl stilla da salla fuq il-ponta, hemm il-video. U għamel xieġi ma arma tumbat njow tal-konsil zarma. Tal-lajtu il-video? U illu xie 4 snin da fiż minn il-miliet. Astja. Għas inti għandek bajt għamil daw l-istanz, namel akari għam daw l-affarijiet. Imma ma marx vajra li jħsib tuħaj mur sowda, ħat ma kerraħ dal-ostja. Marru għarawħ. Dakka jek għandek bżon affarijiet mur viral ċez, jek kellem lilna.
Bat ngħidu lek kif jiġi da. Dik nkellem il-xat li għandu 3D printer l-ostja u jagħmel li erba. Spawn, għandek klient. Issa nagħmillek waħda. Inta edħol. Talli konna din fuq suġġett tal-elezzjoni, aħna ħiġdabna slogans. Ejja ħanara. Ħadna slogans antiki sewwa, li daw ta' vera, u pimpjajnijhom naqa. Mela, dik krem slogan, Malta l-ewwel u qabel kollox. Fl-obeżità. Taħseb. Erġa, issa t-nindumna. L-enti għandek xar fajnejk jew. Għat l-ostja għandak ta' wara ma rajtux daqsix fiħum, ma tħares lej Robert. U badet nara l-taġembu l-ostja. Malta l-ewwel qabel kollox fl-obeżità. Għax vera, Ent fejn għatet n-prova nara lejlek. Jeri għad KFC għaddikon. Roberta Bella ġisu Glenn Betting. Ostja, vera. Veru. Kiexa, oġbitek di? Oġbitni. Nadduwa, pass. Futur fis-sot. Sot daqs Dwejra. Nadduwa, ma tanġbad. Dax minnu kamillu ma jider. Da? Da mux għet jgħret fuq l-abbord ximkien xaktax. Da baqlib xtrans. Amorara. Dakka kien trans għagata barbara jidi. L-ebtrans, ostja. It's a good maġdek, vera. Jaxsat l-alla wara kien daqsek kontra d-divorce. Intu ilu? Futur fissot kellu daw. Għalek, eżat. Kien jafxinu ġej il-futur. Li mis mela, slogan ħadna kien Malta tana l-koll. Nafu għadi famuża. U tal-Indjani. Għaxek saret, le? Saret. U tal-Arab. Mux ta' kolħat, Malta tana l-koll. Dak il-kelb xet jgħamelem. Dak Indjanu koll mill-li. Tajjeb. Naqawis abjad biex ikun Indjan. Mela. Mlebda dot homor. Il-kelma tiegħek tiswa. Daqs ta' mara libsa hijab. Bas, fudos. Ġibt il-Joseph, ġibt l-Invictus. Il-ġan. Daw għandhom ħafna saħħa daw il-Lebanis ta' jena għet nitkelmu fuqom jena għet nibza. Nejdu Iva. Nejdu niftakara kienet. Nejdu Iva. Innaqsu r-rejp fl-imkien. Orru dak darba beħħejt lu karuzza. Dad nejdlek xamilli dak. Dad darba beħħejt lu karozza. Xamillek. Di kien Fħareċ xaqqal, madonna. Da kien hu Lex, insomma, kont noħroġ maħħa dak izmin, u kallu biċċa punto ħamra. U għalli trida ċeża, tlu, mela, u polixjajta naqad il-punto u ekku fajta l-bieħ. U ċempel, u ġijat lu għajjara z-zejtun edha, għalli neħdu għadawra il-punto. Tajja li bġejt, sta t-immaġina kif kienet. Għalli morru, su għatlu, mela jen jimma konxina fl-għalli. Insomma, ujtija fit-trik. Ma jafxie, soda. Għandatlu inta fis-suq, fija xie sid darbi del-punto. F'nofs ta' triq iż-żejtun hemm fil-main road. Tlu inta fis-suq me. Għalli mela, ma salna stjerġajna, tlu nżalu suq. Għalli nixtrija u tani deposit xi 300. Għalli issa zommi li xferret nżomma bla insomma. Għatlu mux problema nżommi l-ek xar, min xar, xarej, 3, 4, u ċempiltlu għatlu trida l-karozza għaw reġa xar. ċempiltlu għatlu l-karozza testa tinsija, għatlu l-flus tridu, un bħedġara li ġara, bħed bit 300. ċetek wertit. U speċa l-problemi, l-ostja twar wirt kon. La licenzja xej ma kellu, ma konċ naf, min jgħidlak għaj noħu dawra kan nis normali, kollom li. Eżat, ma stanafu li mux normali, ma konċ naf laħwa sawa. Agreed. Nafru jelek. Li jmiss. Flimkien kollox possibli. Dik kbira u koll, flimkien kollox. Klif li nirbħu. Diffiċli, guys, sfortunatament diffiċli ħafna. Ma sibx li ħajrbħu jena. Issa min jaf għax da xi ġimgħa qabel laħwa. Min jaf li kieku qegħdin xi 20,000 iktar. Kollox hekk. X'irid jiġri biex jiġri hekk kieku?
Mux Roberta Bella jagħmel xi ħaġa heavy. Jaffiġa heavy. U xorta, Jaqliba l-Lidja ma' Roberta Mezzola. Irridu jitwildu Kristu Muhammad flimkien. Xi ħaġa heavy jekk irid tiġi żgur. Laqwa żmien biex titlaq lem. Di ġob bitħat tal-ħabs, ġibtom spoon. Da ġibt it-tfal, u għajja spooner ġibt it-tfal, ma stajġa ġib li l-ometnejn, xizzop som. U għajja, ħallina naqamela da xol, mużom. Neskuza ruħi, biex ikunu bit-tfal emmek, Nismani. Emma, wappart il-tfal jizzewġu, il-ritrat. Jizzewġu, kibru daqsek it-tfal. Skur, kbar it-tfal. Pero l-ispun għandu raġun. Ma naħseb għandhom Kif 18. għalu fuq TikTok l-tfal mus posto minn basmiti. Minar il-permestana, mussew. Ma ġiġa tajdu! Dawk għandhom partit ukoll. Partit ukoll. U issa li huma politikanti, nista' naqbad magħhom. L-Unstoppables. Vera, tista' taqbad magħhom, agreed 100%. I call it fair game, le? It's punching up now. It's punching up. Politika nadifa. Daqs il-bajja ta' balluta. Vera kera dil-bajja. Kolla ħara. Zopja mu. Dejjem magħluqa. ħatem. Mux dejjem magħluqa, meta jien niftakar ili ma niġi Malta u noqgħod indur iż-zob ta' sliem hawnhekk. Imma meta kont nara n-nisemmek, jommu ma nafx. Xejn, man. Aħħar dejjem magħluqa bidraċ. U ma nifhimx kif il-balluta tkun magħluqa għaxem wisq dranaġġ. Imma faċċata spinolu għal-lajt. Emmek flok lajlows l-għalet ikun hemm fuq il-baħar. Dak tajjeb, imma ta' ma jagħmellek xejn. Dak X'ma jagħmellek xejn? għall-immune system. Id-dranaġġ ma jagħmellek xejn. Għandu raġun. Dak l-immune system għalek kollha pusis. Fl-aħħar. Ta' dak iż-żmien jimċokkolata l-lum web wipes u osti jinkont nikol il-ħamrija, l-lajbira kellu. Fl-aħħar fimt. Xiex? Għalfejn inti qiegħek. Alright, tajjeb. U naħseb il-mama waqqatni xi darbej. Bajnietna. Imma insomma. Legend chess, fucking legend. Il-futur issa. Taħliħx. Mur sibkat nazz. Ma fimtix jew Dik kellek ittella l-artiklu spun naħseb. Dana kien hemm Bijamlu ma laqasu ma famuha. Dana hemm tal-pro abort, sowa. Hemm xi moviment pro abort. Dawn qegħdin iduru Malta. Ejwa rajta jaħbu daw il-pinnoli. Jarmu daw il-pinnoli biex lada biex lejliet ta' wara li ġiboġġo fik ir-raġel. Tabba tuħudi? Le, mux trid tibatilhom. Tgħidilhom il-katnazz fejnu. Eżatt, tgħidilhom fejn il-katnazz. U x'inhu l-pin? Ituk il-password u tiftaħ. U da partit qed jagħmel hekk. Le, just take. NGO nassumi. Ma NGO, ma wi. U di illegali. Le. Le, Allura l-NGO mhux jieħu l-flus mill-gvern. 19. Ma nafx qed jagħmel NGO, ma nafx qed jaħxi balla babies f'sormhom. Men jaf klajt karwana kemmu maħru. Għala? Għax il-birth rates u. Vera. Vera ma tantx nagħmlu tfal hawnhekk. Le, xejn ma nagħmlu tfal. Zero, vera. Aħna dil-ewwel has been for a while, ġifi, għandna problema kbira. Najt, mux intallaw tender biex nibdaw nqaħdun. Intallaw tender, inti tqgħod magħna ċess, noqgħdu nsibu n-nisa u ntuhom. Memx Palmet jamlu tal-fishfan, għaw tal-solar panels. Għal-Malta namel Sibu nisa volontari biex jiġibu tfal. Eżatt, ġobbu. Flok Fish Fridays, fuck Fridays. Yo Sex Saturdays, one or the other. Insibu xaħġa, le? Imqajr naħħu l-Clyde minn fuq television forsi għaf jaqtalab titta kulħadd. ċaħġa. Tal-finanzi. Joġobni jien. Sempliċi biex niflu jien joġobni jiex jispiega bil-lostja whiteboard. Joġobni proset. L-ignorant għalli jifem xil-lostjet jgħid. L-oħra kienu joqodu jisemmu ismijiet u klim. Ktib daqseg biex tiktab kelma wahda. Għandu sweg, Biddeħ fil-bot. U jien jgħidu li ma nafxin li nare. Li bicċa karozza għandu da, jgħidu li dejjem bicċa karozza għandu sada għal-Ministru tal-Finanzi. U nammiraħ, la taħdem. Eżatt. Dak Alfred Sant kien l-ostja Hyundai Accent Bajda, xaħġek. Umbat kien imur il-bobile. Mbatt kien imur il-Bobilen. Il-Bobilen ċinu għal-berra kien imur. Il-Fredo. L-aħħar waħda, nifs ġdid għal-familja tiegħek. Dal slogan fresh.
Għażel l-eutanazja. Tajba sput, Dakat nejmitu f'salti jew. Ejja. Et dajt jelqu. F'daqqa ħadu għos. Ħassu half price. Ara l-om, dakka fehem żewġ ommijiet. it-tifel tiegħu isu da. Issa mhux musulmani, mhux musulmani għandna San Maltin, polyamorous. Aħwa żewweġ. U x'għandu f'idej? Kien isma' X'għandu l-Italja. li tifel vera? X'inhu dej? Nofsa ħadra, Fizzum, jana. Xilli ba'millu, men. Isa dak il-ħuta li kħat ċansurata. L-Italja kien hemm ġiex kantanti għamlu hekk, għamlu X'għamlu? assisted suicide fl-imkien, hawn ġiex nisa. Kantanti. Il-lebas. Għalqu xi jgħid ftehmu li għalqu jgħid xi ħaġa u għamlu marru l-Svizzera, għamlu assisted suicide. Ejwa, kemm qal. Tewmin, Talja tewmin jgħixu Ġermaniżi jgħixu l-Italja. Entom kemm taħsbu li ħaddum tgħixin? Jien Ma għandhom. tek senta oħra. Jena bil-rekord ta' familti forse miss il-45. Inti eżatt, inti iktar mistoqsija fej ħatmut ġox. Jien kemm- Scraper. Jien kemm nixtieq nixxieħ hekk ikolli xi anke sebejna. Mbagħad noqgħod niġri għarwien min iżżab ħajkel mekxieħ. Taħra taħtek. Xara żabi għadu jimsħu lew. Eli nejda dik jena, jena med biex mun meġ ġoħom. U noqgħod naħra taħti Għanam l-om it-trabel, ndoqlom nibelek. fil-medna lik ta' parsijek. Il-Musulmani normalment immutu f'ħafna postijiet f'daqqa. Eżatt. Bitċalem, bitċalaw. Agreed, tajba. Tajba, naqa politically incorrect, ma tajba. Ċekjajtak mandek xaħġa taħt Għamela il-mis. għada, spo. Erġa tija darbtej forsi. Għamela oħra. Daw l-ern ta' semmejna l-insensitive. Jisom ċelebratori kif għad jinstamaw spoon. Love life, kif inti ċez? All right. Dave, love life, are you a ladies man? Qabel kont is-sasseteli. Qabel kont tal-catch and release. Oh, qabel. Għallu l-ek xiste qabel. Aħna smajna kellek storja ma xi waħda Taljana. U kellek kont bla mobile ma konx taf titkellem Taljana, kellek ma titaqa' magħha. Dax da. By the way, iż-żewġ ministri qed li biex inkellimhom. Ara x'tagħmel u neħħihom mill-wirt ta' ħajtek għax ma qallulna fucking xej. Kategorikament fox kemm għandkom ħallejtuni nistenna u ħadd ma qalli xejn. Kien wieħed qalli xi ħaġa biex taqraw taħseb Mike, ma fimx qalli. Bl-ammont ta' typos li kitibli. WhatsApp ma fimx qalli. Ma konx xejn kellimni jew bil-Malti jew bil-Franċiż. M'għandix idea. Ma nafx minn kien. Dak Tinder fi żmien. Dak kont nħallsu Tinder jiena. Kont Kollu tħallas swipe Tinder? right. Kollu. Għanejdilkom iż-żazax tal-lum kif tridu tagħmlu. Kollu swipe right ekka, bro. Jien saka laqas kien pani saqad disa Madonna u age minn 18 sa 90 u saka naħallejn ba. Ek trid tagħmel u ma. Sħabi ġili joqgħdu jgħajruni minn Grizma sa Grizma jalla. Mbagħad jibdaw jitlaw lek il-matches u l-ewwel tibda miżbieħ ovvjament. U kelli pick-up line jaħdem kien. Per eżempju l-ewwel tgħidilhom, "Hi, how are you doing? What you doing?" So jew jgħidulek kont qed nisaj sewwa dan m'għadniex. Eżatt, eżatt. Oh, jgħidulek per eżempju watching TV jew wastju hekk, jgħidulek ju dejjem, ngħidilhom horny, bored and lonely. U mbagħad bir-risposta li ħajtu, ħadkun tafek mhux għallop jew blok. Nasċi! Jgħidulek what the fuck blok. Tiddeċid! Ma taħlix fucking ħin, għallop jew le. Horny, bored and lonely. U taqbel fl-istess ħin, Horny, bored and lonely. Int kellek xi tip ta' tactics u hekk? Mux tajba da qasdi, din il-provaħħa, għan id-download ja Tinder. Tajbet, nejdlek, minn għandu Tinder provava, un bat batu li private message, għajdlek ma taħdimx. L-ewwel waħda ta' 90 li n-match Qalbi. Horny, bored and lonely. Għat, xin il-eldest you've ever gone with? Jien xin niprofa xi darba, għat ma xin. Ħajkolli nistenna ħafna. Poor choice of. Imma, Nixtieq. imma lek, kurjus, xi waħda xieħa hekk fulon. Il-kunjata. Xi 90 hekk. 90. Tipprova, marrumba basana hekk.
Jgħod joħroġ it-trap jew hekk. Jien iktar curious what's your youngest, Max? Le. Għala x'nitfaw ġewwa. Le, nerġgħu naffari. Kellek nisa crazy f'ħajtek? What's your oldest? Naħseb missejna digit 5. Estja talla 50, Jien kont neħu gost għanajdilkom issa fakit. Jien kont amur il-ħafan għal-flashbacks għal-mamis. Il-flashback. Kunu jabbuni wasluni d-dar jindom. Issa jrowle fil-ħodu għammuni bitte. Eżat, agreed. Darba kalli 18 jew 19 u mort id-dar, jien mommi kontni. Għattila sejr Spanja ma. Għattila sejr Spanja, sa jen ummi l-qaskenet tabdanet nejdilkom, għattila sejr Spanja. Għattili, għattili, wahda, le, 17 kelli, jew 8. Insomma, kont ma wahda għanda 32. Uħaditni Spanja, Joel Forest, ta' Psychedelic, għattila jena. Għattila diski Psychedelic, għad ma nafxinu Psychedelic u daw. Għalt li kunem diski, jek bummu, don't worry, narmaw il-kamp tana tar-relax, jena relax kunem Bob Marley u zob. Mux daw, Waħda mill-iktar esperienza kulħadd tarwin fil-river u. Nice, ek mal-ħipis, kienet esperienza li ma namil, insomma jafna mill-għallu. Esperienza sabiħa, għamilt ħafna daw l-esperienzi, għajt ħafna ma' wej nis differenti. U toġobni ħafna jen ninta ma' nis mux ma stax tgħid kultura, ma way of life differenti. Anka kif jaraw id-dinja. Eżatt. Nara ħafna perspettivi ta' nies differenti. Inti kellek nisa crazy u hekk? Kellek Jiena Madonna naf waħda li tant kienet iffansja il-xaħat. Mhux se ngħid minn għax fucking heavy shit. Naf waħda tant kienet mela jafuha di. Ma sirx min jafuha, ma kien semmi min jkun jafuha. Imma bdejt tant kienet tiffansja pereżempju lil-ref li għadet u għadet sakemm inexxila. Isma' jien insejt is-semmi, ma nafx hekk ma ċempellix. Qed ħares li l-kameraman. L-ostja miskin is-semmi. Kemm ħaj offendini. Il-natatejn il-rekordjaw. Semmi! Inta li sta jkun ġejta u bdejt iċċempilli? Għadek! Ijat live tat jisimaw kejdilom hello, by the way. Jissa ftakart fik ħares li l-kameraman? Ejdilom hello, Semmi! Semmi! Zawada, Semmi. Liktar li għajat moħxie f'sormu. Ħaniprofa nwadbeka, għadax moħba. Għet nejdlek moħxie, Samsung Galaxy S. Kellimni, Semmi. Kif inti? Hello? Hello? Għet nisimak naqa. Imma z-zabba tarani. Inti ġili rajtna bajtu bacon. Vera, ek full-on tu pjaċir. Jalla Patreon ta'kom dak. Jgħet Patreon u koll? Jgħet Patreon? Isma, ma ġara xej, xi darba meta ma jkun xaw ċez, ta' fil-kas, nipjanawa. Kellimna mbat ninjaraw kaħna fil-kas. Ankelmu. Ħaj kelmek. Semmi, sorry, għax daw il-li baqabdu jiparlaw. Sorry, skużani ħafna, Semmi. Għamilt. Ġennoni huma, ħan kompli għax edin filming. Umbat inkelmek, thank you, Semmi, napprezzaw, sorry. Ux break live et nejdlek et jisimak kulħadd. U l-ġimgħa l-oħra il-kamera person l-ħor il-Daniel nsellem l-ominaw ukoll għatlu għandna filming ir-race course. U tiġi fis-6 ta' filgħodu. Le, mhux ġi fis-6 ta' filgħodu.
kera hotel miskin ġimma tfajla ġurnata qabel ħalli fis-sitta jkun hemm mal-film u t-telliqa ma kienx kienet il-ħatta wara. Inti minnek jek taħx in-nies minn ma trid. Għamilt kalendarju jien, 2 metri b'metru nwaħħal mal-ħajt biex nikteb biex nipprova nippjana. Ostja Madonna, heavy shit, Chaz. Biex nipprovaw mibli, Inti jett li provajt ħafna affarijiet sowa. Konna ngħid. Kienem da, di l-mara, konvinċiet da fissat miegħu, raqdet miegħu, għalitlu isma, għalitlu jiena edha bil-pill u edha biħ. Batu ġib ġowa, mux problema. Ma kienieċ, Emmiħtaru, baħnan. Dija, ma ġiri għamin jaxseb mux għala brasu, so għamin jaxseb il-ras t-sfer. Imma dana għabadġi, għabad jifraħ, għal-la, mandi bżon kondom, mandi bżon xej, wikid, u għamlita ta' posta di biex ikolla jismu da. biex ikolla l-baby tijaw. Ta' posta, u għalitlu, relax, But wara kamat. I don't want you in my life, just I want your seed. I want your genes. Dik biss ostja. U relax, ma tixkun l-om, ma tixkun missir, ta' parsi mandux missir, just what you want to do. Pala avukat, jistek lejmjaħ. Jistek klejmja. Ma nafx, tinsa. Ta' tiklejmja Winskin jinfaqalek ma tiklejmjax il-baby. Trid t-co-parent ja ma marajek. Eżatt, ismani, diġa. Issa fim tala daħħal tuħmakom il-dati franka avukat. Isset nifem xinu. Jien għandi asma bol ħambul. Ankaj. Mux ovvja l-bulu. Xis-sebba mitfli għalla litru ilma. Għajjajtu l-alla. Bdejna teħat fl-iskun. Wis qed tixorbu belħu li moħħi. Xi Martin Bull kristall tista' tagħmel fih. Mhux billiba, iċċekkja għax ħażin ukoll li tixrob ħafna. Ma tixrob ħafna. Toro per litri. Qatt ma kelli xi ħadd jikkritikani għax nixrob wis ilma. Għax qed tixrob il-monti fucking tal-biża, bro. Hyponatremia when drinking too much water to quickly dilutes the sodium into blood to dangerous levels. Tista' alla tibgħat kantalla. Jien qed naħdem biex kollna sponsor sewwa. Il-leba minn ħajtina l-kristalli. Tal-ilma. Isma' tħajjar ebda mal-podcast bla flok forsi sponsorjon tal-benna. Aħna. Ejja, ħanipruvaw, għana kif prototype, ta' xiex flavor ikun, laħwa ħallunna fil-kommenti. Ta' kolesterol. Ejja, laħjar wieħed ħanaraw fil-kommenti. Kafe cream. Noċċola. Le, għawek taħt iż-żejzit ma ħadu xemx, mort ix-xemmex tiġa. Tal-bliħos se kemm jgħad ħażin Madonna. Kolla nejdu fuq di dan nisam ġiena jien l-ar waħda li smajt kien hemm wieħed isma' flux vera sewwa li t-tfajla tiegħu biex jiġi jekk li vera jieħu gost jorqod magħha meta jorqdu għand xulxin kienet torqod warah twaħħallu nikotin patch u mbagħad qablu taqlaħielu u ma jpejjibx. Da? Biex Enfim ta' billi qed titħaq. Biex iżidlu. Le, nikotina tkun. Kien riqet. Waħlet lu nikotin fucking Kull darba ħalli iż-żid is-psychological dependency u l-addiction biex u jirrelata dik il-nikotin addiction magħha. Heavy. Di vera jo. Ma di qalu ili nemmina Jiena kelli Temminax għala Robert. Robert għala di. Nemmina ħabba minn qalili u fuq minn qalili. Jiena kelli wieħed darba ġifieri biex jipprova jabbini. Tgħid kemm kien jipprova jtini l-ostji kien jgħidli. Iballalek l-imbit ħajġibek ħara. Jien kont immur church school u kont band mid-church. Ġifieri għajdli, spiegħali. Darba diħel, jien kont immur della sallu, dak kun nar ta' tnej kienu konna qoddis jew xi ħaġa. U kont nieħu gost tostjan kanta Love shine a light in every. U darba diħel minar blazer għax trid tkun smart u kien hemm fader u qabadni hekk bl-attitudni ta' f'animal ġem. Imbagħad ġidali kien hemm isser l-essej li għattilkom u qabeż għalija insomma f'kemm li ngħidlek iddeċidejna li mhux ħanidħol iktar l-iskola. Daqshekk.
No Anka more fir-religion church. class kont noqgħod insaqsihom ħafna mistoqsijiet ma kontx nidħol laqqas. Xej, relax. Be. Ġanzi, franka. Ingliż sarti kont Kont abbati ċez. Le. Kont abbati inti Max. Le. Taħseb li jek tkun abbati. Ent kont abbati. Jien ħakkun abbati. Isma' ħanejdlek xi ħaġa. Inti s-sajf issa, tomx backstroke ta' għax twerwer kemm alla ħalaq nies jaħsbuk xark. Jeżat, kara. Taħseb li jek tkun abbati u tisma l-abbatini oħra sejrin istija dak il-kappillan misni. Tieħu għalik għax li dak ma missekx. Mistoqsija tajba mens. Kostok left out. Mistoqsija tajba mens. Mur s-saqsieħ. Meg. Għalfej le, jgħidlek għax oħxor. You're too fat, you're too big for me. Le, asnaf dak il-situazzjoni kif niġi. Nasib tiħu għana għalija, iwa. Tejt għalfej, mux jena. Għawja, zomni naqqa Prova tal-qas. part of the crowd. Jillaqas rridu jamlu l-praxet, jew il-grisma, xkien, il-grisma ma rridux jamlu li, għax ma konċ immur mużow. Le, eżat, Ġifiri, umbad, kien hemm sister u kien hemm iġġelidni naqra minn fuq dak tipa u kellu l-Ispirtu Santu blu. Il-Bibja. U jien kont imbagħad Għax ma taf li jgħidu l-Bibja. U kont u għammi kienet tgħidel għal dit sister. Kienet tgħidel għat-tifel ma tantx jaf jaqra miskin iġġelu xjara. U delleba l-ewwel wieħed li kienet iġġelled naqra lili. U bdejn u hekk kienet tiksirnu ma kontx immur, kont ngħidilha ma rridx immur mendi, tiksirna kull darba. U mbagħad mort tawwetelajn orrajt kienu. Għat, ħanerġan qabbes fuq tal-adventure li tu prova, għat mort ma raġel, provajċ ħaġa ma. Intu orrajt. Jien naf, kulħadd xorti, brother, u kif li sajjed. Jina darba liktar flashjani wieħed. Le, jittantawni ħafna għejs ġifiri. Għandhom grazzja miegħi. Mela, mux jentat ma provajt naħseb inaqqas. Jabdu l-aksor mokġo klab, it-trans jamlu ħafna stija. Jgħadu jabdu s-rum tal-irġi. Melux, Jien nkun ħaran kompli maħħu. Di kien hemm boat control jew x'ismu parti jagħmlu fuq cruise control jagħmlu fuq id-dajjes. U ħadna ħabib tiegħi bid-dajsa u ħadna l-Erik magħna u ħabib oħra tagħna. U Erik qalilna hemm ħabib tiegħi għandu jod kbir. Kollu, u vera, u għadna ħanumu għal dal-jod, uġi dal-ħabib tiegħi mhux ħansemmi. Uġi, u Erik tela fuq dal-jod kbir, il-jod kien ta' ċavett. Mux nsemmi minnu. Le, mux ħansemmi l-sieħ billi kien maħna. Alright. Tlajna, insomma, sakemm tlajna kulħadd. Għamil da, u sieħ għalli dal-jod jaqgħu tal-gejs. Naħseb ta' waqta kif għattem ġibu li drink. Le, fucking fun people malla. Jien nishtiq immur ġo cruise, nkun l-unika wieħed ġo gay cruise nkun straight. On vlog jgħamilem. Il-lost jgħara. Kun tajba. Hemm cruise, kun hemm gay cruise. Ejwa, kun hemm. Min jaff ir-riħħa taħħara li kun hemm. Naqlu. Imma sabiħa tkun t-vlog jgħatara xinu jiġri. Grid, le, tkun. Tabbin nisa kolla li kun hemm jgħinu għaw il-dawillers xejdu. Il-hostesses u tabbiju minn bis. Partying għadek, tmur partying u għataw. Dejjem l-axħal li mort paġi fiq samtrasi ma t-ix tajjeb għaw pol. Samtrasek. Skabi għalu li, waqajt it-tarax ta' Havana, u jimdejt nejdilom tajtuni xida entum jo. Għazek, inti tħobt weħel fin-nis. Ma t-neġiftijaj. U t-nduna xeġi. U jgħalli ma bdejt nejdilom tuni borza tal-karti biex namel bdejt naqtanix. Ġabu li borza ta' zibel, kont ħanifga. Jgħalli bada għazek, għarra kif ħanifga. Xejjer. Ma tawx kondu. U la da xol. Għad issemmi l-parties. Meta t-tfajla tgħidilha mhux tiegħek, meta kont single, meta tgħidilha għandi dajsa. Tgħidlek biex tabgħa t-tfajla. Meta tgħid il-tfajla għandi bot tixxarrab. Ejwa. Bil-fuq mux mallita. Del-bicċa xol dal-flet li semmejtilkom tax-xajra. Dal-flet l-qas kien fih daqs tal-istudju. Imma kellu l-gallerija. Il-gallerija laqqas joqgħod laqqas fija. Imma eżatt quddiem il-baħar. U kont nibatilhom ritratt eżatt.
Laqas kien hemm fejn ħodjin biex nieħdu l-barritrat fil-gallerija. Jgħidilhom ġejjin teħdu tazzan bidda jgħidu Enjoy the view xandu da. Laqas joqgħod siġġu għedni. Eżatt xandu da. Ngħidilhom għal Netflix senċilu ma tiġu ngħidilhom la gallerija u laqas Netflix m'għandi. Kieku kellek tippersonifika ruħek f'oġġett li kull mara tħobb tuża. X'tażel u għalfejn il-mopp? Ma fehmix. Le, fimt, ma Qed jibbaferi. Dal-aħħar bdejt tagħmel reklami. Kelmuk tal-Vileda? Għadhom le, ma tafa. Vileda, dak bit-Taljan, kelmuni. Tajjeb dak. Is-saħħara tal-mod. Le, ħadha kol. Kemm xi mobile dejżhom. Ejwa, smajċa. Mhux tijaj. Ommi. Ejla ma tiġri li di. Prodotti. Prodotti tuża biex taħsel xarek. Mastro Lindo, Ajax jew Dettol. Dettol. Inti mort fuq X Factor. Ma titħajjarx inti dejjem fuq television. Ħankun nistgħu nitfok mute. Tajjeb għada. Jien m'għandekx għalfejn tismani biex tarani xorta tenġoj. Titfani mute ġifieri. Dakka tarak tiċċaqlaq loud. Mintof sejjaħ il-laburisti soldati tal-azzar. Lilek x'kien isejjaħlek naġa tal-ħadid b'dak l-istil bulmanasek. Inti lak ħafna żmien fuq is-social media. Ma titħajjarx inti fuq l-smack minn flok forsi nħelsu minnek darba l-dejjem. U int minnek daqs ħajja ħilsu ta' kif ħeles minn tnejn l-oħra. Nbidlu s-sanaqa, wasal iż-żmien. Tħossok isek mose tal-li l-ħin kollu taqsam l-ibħra u taħraq il-pjanti? Kien jaħraq il-pjanti, mos ejwa. Nsemmija mosed dajsa. Ħanejd, ċaw, grazzi ma laj l-sponsor ta' ma najdu ċaw il-ċez, grazzi kbira. Stenna, laħwa katkom ma miltu subscribe, issa tridu tejdu l-om qabel l-sponsor. Le, kon najdek wara. Issa nejdu l-om u kol int. Subscribe. Ajja, kompli, sorry mela. Grazzi kbira l-Xaka Grill, guys, jidu bieċa laħam tal-ostja, għandhom restaurants Paċe fil-Kjuku fuq San Ġiljan, very top quality meat, beautiful stuff, isimaw minni morru provawx. Grassi bira l-online intimates, kol kompletna għana xaġa affarijiet kinki id-dar, fun, cheerful, playful, anke affarijiet le, candles, incense, idħlu onlineintimates.com, araw xandom, and there's lots to choose from. Grazzi l-Gozo Creations, għas signage, għamlu għas-sign ta' qoddim kif ukoll stickers ta' wara, kull tip ta' signage kelmu lilhom. U grazzi ukoll The Rising Phoenix Martial Arts Academy u Layer Labs tal-li dejjem idinaw jgħinuna. 58 episodju reġa' ma ġabx Reġa maġġa 3D print li kena nagħtu. Grazzi kbira wkoll il-Matt Photography li dejjem jiġi għajja ritratti, kolkom son xi ritratti, xi divorce, xi ħaġa, xi korriment. Tiftakru fija, saqsi il-Matt Photography. Guys, tinsawx kif għalilna il-ħabib tagħna ċez, għamluna like, follow, subscribe kull imkien fuq socials tiegħu kif ukoll dana kollox @bytobacon, patreon.com. Dal-episod jekk qegħdin taraw fuq YouTube hemm ħafna iktar kontenut speċjali u esklusiv fuq Patreon biss. Ikolkom l-episod ġimma minn qabel, taraw xit ħafna iżjed aħjar, hemm xi naqadda li mhux qiegħed bli-pjati x'fien hemm aktar buzz fuq Patreon, tuttu fil-komunità kbira tagħna hemmhekk. Grazzi però kbira lil ċez, ħadd pjaċir sibi. Ħadd pjaċir. Talla le. Issa naraw kemm ikolli hemm followers. Ma ngħidx, jien naħseb in-nies li jaraw kiena they're very fun għax inti. They're very fun ħafna, ma mbagħad għandi ħafna nies maturi wkoll għandi ħafna nies mill-Awstralja wkoll. L-Awstralja hemm komunità talla Maltija bradin. Ħafna jarawni mill-Awstralja u mill-Amerika jibatul. U misom iktar jibatuli mill-Maltina jisom għax jħossu. They feel part of your connection. U inti li tagħmel inti Nsellu l-om minnaw, by the way. 100%. Inti toħroġ il-Malta, barra minn Malta. You know what I mean? You show them real what Malta's about. U inti għalla volja għal-Madonna sparpaljatu ħess l-ara naġġeżerazzjoni. Manchester kien. Inti mux għax fuċċek għax għala zobbi minnek. Imma ġenwinament naħseb wieħed mill-iktar creators. Xin il-kelma?
ġenwini u Le, authentic. jien kifet tarani jien, memx. Vera, u vera prosit, keep it up, naħseb dik spark li għandek. Ma naħseb li t-sejtajja tal tkun jek. Le, jien najdilu, Impossibbli. ma għandi xej tajjeb, imma li għandi ma l-nisa, they like me, how I don't exactly. Għax m'intix fake, brother. Likeable. U da żmien li ma tkunx fake goes a long way. Għandek xi ħaġa interessanti xi plug tagħmel xi ħaġa oħra biex forsi għax mettilhomx biex jagħmlu like and subscribe biżejjed. Plug bil-iħta dajsa mela. Laħwa, grazzi ħafna li taraw il-kontenut tana Maltin u s-support jaw bħal daw n-nis u bħali u l-ħafna iktar Maltin mela noqdu naraw il-bullshit ta' barra u zobbi u osti bħal daw n-nis morru fuq Patreon u faqqawlom. Għandek Patreon? Jirandi ma tlaqtu ma nużax. Tħajjart minnkom għat-turst jedawet jaqlaw lira minn Patreon ħan għamlu jien. Batlaqtu. Fi xol, laħwa dax taħsbunaw daw kem jiġu jparlaw u għos, taf kem għaw xol u kem għaw nisa u wara u wires u computers, dajħu ħafna xol anka, jintarawni u editing. Laħwa, so provaw apprezzaw dax xol. Kif qed ngħidu biex nisimgħu iktar il-Maltin u mhux il-barranin? Jekkom wara baħbaħ mhux Malti, laqqas Trudy Care. Trudy Care minn fejni? Trudy Care? Ma nafx Ingliż qed nassumi li she speaks British inqilaf. Dik li għandha l-podcast li ġew second. Eżatt. Dak meta konna rbaħna PJ ta' ġifieri meta nżilna. Iġi tajlik proset guys. Very nice about it. U PJ ta' demel I'm sorry. I can't hear you. We're too high on the top level. We can't hear you from all the way up here. I'm sorry. Shush, this is a winner's circle. Beda jgħidilha. Biex kon niktar għol jimm il-ħajħors taħħa ċevwol. PJ għala zobbu l-PJ. Nsalmulu minn għawa koll l-PJ. Pero guys, tinsewx, seguna fuq socials kolla kull mkienet Bite to Bacon. Grazzi kbira lilkom il-viewers tana. Pero l-ikbar grazzi lil-guest tana Luke Chess Psyna! Thank you, laħwa narawkom.